Malta se tmexxi lil stati membri tal-Unjoni Ewropea biex ikun irratifikat il-ftehim dwar sħubija bejn l-Ewropa u l-Ġappun. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt diskussjonijiet mal-Prim Ministru Ġappuniż Shinzo Abe li fost oħrajn tefgħu dawl fuq relazzjonijiet kummerċjali u ekonomiċi bejn iż-żewġ pajjiżi. Permezz ta' dan il-ftehim iktar prodotti mill-Ġappun se jkunu jistgħu jiddaħħlu fis-suq Ewropew u prodotti Maltin se jkunu jistgħu jidħlu fis-suq domestiku Ġappuniż. Malta diġà tesporta ton lejn il-Ġappun u bil-ftehim fis-seħħ iktar il-qudiem ikun possibbli li Malta tibda tesporta prodotti agrikoli oħra bħal majjal u t-tadam. Il-Prim Ministru Muscat inota wkoll kif l-ammont ta' studenti Ġappuniżi li qed jiġu Malta biex jistudjaw l-Ingliż qiegħed jiżdied u issa se jkollhom ukoll iċ-ċans li jsibu l-impjieg f'pajjiżna. Dr. Muscat qal li huwa sodisfatt li għandu l-appoġġ tal-Prim Ministru Ġappuniż fil-ftehimiet li hemm għaddejja bejn Malta u diversi korporazzjonijiet fil-Ġappun għal iktar investiment bejn iż-żewġ pajjiżi biex, skont Muscat, il-Ġappun se jkollu sieħeb onest u b'interessi komuni f'Malta. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Shinzo Abe qal li żjara tal-Prim Ministru Malti f'pajjiżu kienet waħda ta' suċċess li kompliet issaħħaħ ir-relazzjoni eċċellenti bejn iż-żewġ pajjiżi u tkellem dwar il-kollaborazzjoni bejniethom rigward il-liġi marittima internazzjonali. Id-diskussjonijiet bilaterali bejn Malta u l-Ġappun ma waqfux hemm. Iktar kmieni tul il-jum, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela iltaqa' mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Ġappun f'Tokyo, Kazuyuki Nakane. Iż-żewġ ministri għarfu l-valuri fundamentali li huma komuni bejn iż-żewġ pajjiżi kif ukoll aċċennaw għal fatt li kemm Malta kif ukoll il-Ġappun jirrispettaw ir-rule of law, id-demokrazija kif ukoll id-drittijiet tal-bniedem.